L-Awditur Ġenerali analizza l-użu ta' servizzi legali fi proċessi ta' privatizzazzjoni u minn din l-analiżi rriżulta li d-ditta legali tal-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Nfenek marret tajjeb ħafna. Kienu 4 l-proċessi ta' privatizzazzjoni analizzati u l-ispejjeż legali fuqhom telgħu għal 536,439 euro. Minn dawn id-ditta legali li għandha sehem fiha Nfenek ħadet il-maġġoranza. Din l-analiżi saret wara talba tal-membri tal-Gvern fuq il-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi. Fl-20 ta' Awwissu l-membri tal-Gvern talbu lill-Awditur Ġenerali investiga kuntratti ta' servizzi legali brabta ma' proċessi ta' privatizzazzjoni. F'dan l-istadju kienu analizzati 4. L-ewwel proċess analizzat kien tal-privatizzazzjoni tal-Malta Shipyards Limited. Ix-xogħol legali mar Nfenek Advocates biħlas ta' iktar minn 300,000 euro. Il-konsulenza legali dwar il-faċilità tat-tindif tat-tankijiet f'Rikasli wkoll marret għand l-istess kumpanija biħlas ta' iktar minn 71,000 euro. Mill-privatizzazzjoni tal-Yacht Marinas il-kumpanija ta' Nfenek daħlet ftit iktar minn 19,000 euro. Proċess li fuqu kellha sehem ukoll kumpanija oħra. Kien analizzat ukoll il-kuntratt tal-liċenzja tal-lotteriji li fuqu ħadmet id-ditta legali GVTH biħlas ta' kważi 80,000 euro. B'hekk fuq 4 proċessi ditta legali li fiha Nfenek ħadet iktar minn 390,000 euro. Intant l-Awditur Ġenerali kkummenta wkoll dwar il-proċessi ta' kif intażlu ditti legali, għażliet diretti bis-sem tal-Ministri konċernati. L-Awditur jgħid li s-sistemi ta' kif wieħed jiċċekkja l-affarijiet kienu batuti fejn lanqas ħadd ma ħa responsabilità ta' dik magħrufa bħala letter of engagement. L-Awditur jgħid li d-dokumentazzjoni xierqa f'kuntratti ta' dan it-tip għandu jkun bażiku f'aspetti ta' tmexxija. Iktar u iktar jgħid l-Awditur dan meta qed nitkellmu fuq proċess ta' iktar minn 370,000 euro.